F'ċelebrazzjoni tar-rebħa quddiem iċ-ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar li l-Partit Laburista kiseb maġġoranza storika ta' aktar minn 48,000 vot fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Dr. Muscat qal li b'dan ir-riżultat il-Partit Laburista kiseb għall-ewwel darba 4 siġġijiet fil-Parlament Ewropew. Grazzi tal-li erġajtu kontu miegħi, qal il-Prim Ministru fiċ-ċentru Laburista il-Ħadd filwaqt li żied jisħaq li dan il-poplu kiteb l-istorja ta' Malta għaliex l-ebda partit jew moviment ma kiseb dak li kiseb il-Partit Laburista. Flimkien ktibna l-istorja ta' dan il-pajjiż, ma kien hawn qatt l-ebda partit, l-ebda moviment illi kiseb dak li ksibna flimkien il-biera. B'hekk għal il-Prim Ministru Malta għawdex u rew li dak li jaqadhom huwa ferm akbar minn dak li jifridhom u li bħala pajjiż ma rridux firda iżda għaqda. Dan fil-waqt li ta' ħajr lil poplu Malti Wawċi li għall-10 darba konsekuttiva ta' il-fiduċja tiegħu lill-Partit Laburista. U dan ir-riżultat l-ikbar wieħed fl-istorja tal-pajjiż jitfalna peace ferm akbar fuqna. Jien xogħli minn għada filgħodu stess ħajkolli nara li jien il-Ministri, il-Segretarji Parlamentari, il-Membri Parlamentari inkunu kollha saqajna mal-art, ma tikbrilniex rasna. Irridu nibqgħu tan-nies u man-nies. U dan huwa il-mument fejn forsi ħadd ieħor jaħseb illi ħanibdew naraw n-nies dubbien jew ma nagħtux każ, huwa il-mument li nagħmel appell għall-għaqda nazzjonali fost kulħadd. Hawnhekk il-Prim Ministru żied jirringrazzja lil poplu kollu tal-appoġġ anki personali li wera miegħu ma' martu u ma' wliedu tul is-snin kollha. Jien napprezza dak li għamiltu intom il-bieraħ ma' dan il-moviment u anke miegħi ma' Michelle ma' wliedi personalment magħna. Din hija xi ħaġa li aħna ħanozzu f'qalbna għal ħajjitna kollha. B'umiltà Dr. Muscat qal li issa huwa l-mument li noħorġu jdejna lil ħaddieħor mill-ġdid għax dan mhuwiex il-moviment tal-firda, iżda il-moviment tal-għaqda. Fuq kollox dan ir-riżultat jimmarka wkoll il-mument li l-poplu Malti qal li ma jridx min imur barra pajjiżu u jaħdem kontra art twelidu. Nawgura minn qalbi lill-4 membri parlamentari. Lill-4 membri parlamentari tal-Parlament Ewropew li ħajkunu eletti f'isem il-Partit Laburista, ħidma sfiqa mal-ewwel favur Malta u favur l-Ewropa. Il-Prim Ministru Muscat estenda l-appell tiegħu wkoll liż-żewġ MPs tal-Partit Nazzjonalista li qatt iridu jiġu eletti. U issa l-mument li naqilbu l-folja. U jien minn hawnhekk ngħidilhom liż-żewġ membri parlamentari li ħajkunu eletti mal-Partit Nazzjonalista, aħna lesti naħdmu magħkom, kunu lesti taħdmu magħna intom ukoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.